Mela t-torok jaħdmu bl-imbarazzi li ġabu f'pajjiżna u lilna triduna naħdmu bil-ġdid. Dan kien id-diskors li beda jingħad fuq il-midja soċjali minn ħaddiem fis-settur tal-kostruzzjoni b'ħafna persuni juru approvazzjoni għal dan il-kliem. Fost oħrajn intqal li trakkijiet li qed jintużaw mit-torok huma fi stat tal-mistħija. Pereżempju għandhom il-fanali mkissrin u l-materjal fil-kaxxa lanqas ikun motti minn inċirata kif suppost. Din il-persuna staqsiet jekk l-uffiċjali ta' Transport Malta jarawhomx dawn l-affarijiet fil-waqt li ġibdet l-attenzjoni jekk dawn is-sewwieqa għandhomx saħansitra liċenzja. Fil-fatt kien hemm min qali li dawn il-barranin żgur illi m'għandhomx liċenzja għaliex f'Malta din mhux rikonoxxuta minħabba illi t-Turkija mhijiex stat membru ta' l-Unjoni Ewropea. Pronta kienet ir-reazzjoni anke ta' l-MDA illi fi stqarrija rreferiet għal dawk illi sejħet kundizzjonijiet inaċċettabbli illi jagħtu vantaġġ lil kuntratturi barranin. L-MDA qed teżiġi wkoll li l-kuntratturi torok iħallsu t-taxxa kif jagħmlu fuq kollox il-kumpaniji kollha tal-kostruzzjoni f'Malta u stmat illi b'kollox f'dawn il-ġimgħat se jkunu inġiebu lejn pajjiżna mal-5,000 tork. Sadan it-tant fi stqarrija surreali pubblikata mill-Awtorità tal-Ippjanar ġew injorati għal kollox il-containers li tpoġġew f'barriera sabiex fihom jorqdu l-ħaddiema torok li qed jinġiebu lejn Malta. Net News ilu ġimgħat illi ppubblika din l-aħbar iżda kien biss issa illi l-uffiċjali tal-awtorità għamlu spezzjoni fil-post. L-awtorità qalet illi veru sabet tinda legali iżda skonti l-ebda evidenza li qed joqogħdu n-nies fil-post. Minkejja dan l-istqarrija ma tagħmel l-ebda aċċenn għall-containers u l-filmati li żvela Net News.